Żewġ irġiel kellhom jittieħdu l-isptar wara li kienu involuti f'inċident li seħħ ħabta tas-seba' naqas kwarta filgħodu fit-triq Lewis Wettinger il-Mellieħa. Fl-inċident kien involut sażuħ ta' 22 sena resident iż-Żejtun li kienet iżuq van tat-tip Zuzu illi baqa' dieħel van ieħor tat-tip Iveco li kien wieqaf mal-ġenb tat-triq. Jidher ukoll li fl-istess inċident raġel tas-47 sena resident il-Mdina intlaqat mill-vettura. Fil-post issejjaħ tim mediku ambulanzi li ħadu liż-żewġ irġiel l-isptar Mater Dei sabiex jingħataw il-kura meħtieġa. Aktar tard ix-xufier tal-van ġie ċertifikat li qed isofri minn ġrieħi ħfief filwaqt li r-raġel li ieħor ġie ċertifikat li qed isofri minn ġrieħi gravi. L-investigazzjonijiet tal-Pulizija għadhom għaddejjin.